ta' Frar 2012, ġurnata li ser tibqa' mnaqxa f'qalb Monsinjur Prospero Grech, kif ukoll fl-istorja tal-Knisja Maltija. Waqt ċelebrazzjoni fil-Konkatedral ta' San Ġwan, Monsinjur Grech ġie ordnat Isqof u ngħata titlu personali ta' Arċisqof titolari ta' San Leone fil-Bażilikata. Il-qudiesa kienet ikkonċelebrata minn 3 isqfijiet bil-għan li Monsinjur Prospero Grech jiġi ordnat Isqof. Dawn kienu l-Arċisqof ta' Malta Paul Cremona, l-Arċisqof u President tal-Prefettura tal-Affarijiet Ekonomiċi tas Santa Sede u Kardinal elett Monsinjur Giuseppe Versaldi u l-Isqof ta' Għawdex Monsinjur Mario Grech. Wara l-qari tal-Evanġelu beda r-rit tal-ordinazzjoni. Inqara l-mandat apostoliku, jiġifieri littra iffirmata mill-Papa li tinnomina lil Monsinjur Grech. Waqt l-omelija l-Arċisqof ta' Malta Paul Cremona qal li Monsinjur Grech se jingħata don, l-istess don li jingħata Sidna Ġesu Kristu. Mod speċjali bħala xhud tal-valuri Kristjani ta' dak li huwa Sidna Ġesu Kristu lill-Isqof biex ikunu li jħeġġeġ, li janima, li jmexxi lill-poplu Nisrani biex jagħmel din il-missjoni li jkun melħ tal-art u dawn tad-dinja. Wara l-Isqof elett wieħed li se jkun qed jaqdi l-missjoni mogħtija lilu biex imbagħad ġiet kantata l-litanija fejn Monsinjur Grech inxteħet wiċċu mal-art biex isejjaħ il-grazzja divina fuqu. Il-qofol tar-rit tal-ordinazzjoni intlaħaq bit-tqejjed tal-idejn tal-isqfijiet fuq Monsinjur Grech u wara saret it-talba tal-konsagrazzjoni. Wara sar id-dlik ta' ras l-Isqof elett biż-żejt tal-Griżma ingħata l-ktieb tal-Evanġelu u ċ-ċurkett, sinjal ta' fedeltà lejn il-Knisja. Qotjiet oħra kienu loti tal-mitra li tfisser il-ħerqa li għandu jkollu Isqof biex jimxi l-qudiem fit-triq tal-Qdusija u loti tal-baklu li jfakkar lill-Isqof u warraj li juħsib il-merħla. Wara l-ordinazzjoni Monsinjur Grech sar jagħmel parti mill-kulleġġ episkopali. Il-quddiesa spiċċat bil-barka tal-Isqof il-ġdid. Kif intemmet il-quddiesa, l-Isqof Monsinjur Grech ta' kummenti lill-mezzi tax-xandir. Kif qed inħossni nirringrazzja l-Alla, insomma għadni b'saħħti, għadni fuq żewġ saqaj, naturalment xi dema waqgħet. One staqsa lill-Isqof Grech ukoll dwar il-ħatra tiegħu ta' kardinal fit-18 ta' Frar li ġej. Inbiddel il-kulur miflok vjola insir aħmar imma rrid ngħidlek jien ma nibdilx.